Il-kantanta Maltija Emma Muscat żamet posta fil-kompetizzjoni tal-programm Amici fuq Kanale 5 is-Sibt filgħaxija. Wara ġimgħa ta' taqtih il-qalb biex fejn suppost fil-programm tas-Sibt kellhom jiġu eliminati Emma jew Carmen, ħadd minnhom ma ġie eliminat grazzi għal parità fil-voti tal-ġurija ta' Sfin u l-Kant. Fl-isfida tas-Sibt, Emma kantat diversi kanzunetti fosthom duett mal-kantanta popolari Taljana Arissa u wara li ġiet sfidata minn Rui wieħed mill-allima ta' Amici l-ġimgħa l-oħra. Kull ma jmur dan il-programm qed jiġbed l-interess ta' bosta Maltin saħansitra s-Sibt filgħaxija fuq il-midja soċjali der ċar li waqt li kien għaddej il-Eurovision Song Contest kienu bosta l-Maltin li kienu qed isegwu l-andament tal-isfida ta' Emma.